Is-sibt 6 ta' frar, Busket Roadhouse. Kunċert ta' No Bling, bris il-Fondazzjoni Inspire. Għalhekk wara l-impatt kien hemm minn tfarfar u minn intradam taħt it-trab, min ma fhem xejn, minn tallem u minn kien it-talima. Il-bejta ma baqgħetx li kienet, u mingħajr ma pespes ħadd xejn, il-qata titfittex il-kemm. Il-kesħa kienet kif rawis fid-del tal-Uċija. Biljetti għal-prezz ta' 10 euro sinċtraw minn. Trasport inkluż.